Sijat ta' sorveljanza mill-Pulizija fil-Ħamrun fiż-żona bejn il-Knisja Parrokkjali tal-Kunċizzjoni u waħda mill-iskiel primarji fil-lokalità ikkonfermat korretta informazzjoni li żewġ tirġiel allegatament kienu qegħdin jittraffikaw id-droga. Il-ħadd tal-ħabta tas-7 ta' filgħodu, il-Pulizija nnotat li żewġ suspettati jaslu fit-triq Manuel Magri fil-Ħamrun b'mutur u karozza. Huma twaqfu mill-Pulizija, ġew arrestati u fit-tfittxija fuqhom instab li kellhom aktar minn 100 qartas, allegatament droga kokaina. L-irġiel arrestati huma ta' 31 sena minn Bormla u ta' 26 sena mill-Belt. Fit-tfittxija li saret f'appartament f'din l-Akkwata li huwa ta' wieħed mill-irġiel ġew elevati xi dokumenti. Saret ukoll tfittxija f'appartament fil-Mosta li jiġi frekwentat minn wieħed mill-irġiel fejn instabu ratas suspettati li fihom droga kokaina u eroina u madwar 20,000 euro fi flus kontanti. Din l-operazzjoni saret mill-Pulizija mill-Iskwadra ta' kontra d-droga assistiti minn uffiċjali mill-Special Intervention Unit. Il-Maġistrat tal-Assa Filip Gallia Farrugia qed imexxi inkjesta l-istħarriġ tal-Pulizija għadu għaddej u mhux esklus li fis-sigħat li ġejjin jittieħdu passi fil-qorti fil-konfront tal-irġiel.